Il-ħadd filgħodu, l-Aġenzija Infrastructure Malta se tiftaħ it-toroq ta' madwar ir-roundabout taħt dej l-ajruport. Dan hekk kif is-sibt wara nofsinhar beda jingħata l-aħħar saf ta' asfalt f'dan il-proġett infrastrutturali importanti fin-naħa t'isfel tal-pajjiż tal-proġett tal-Kirkop Tunnels and Airport Intersection. One News żar il-għan tax-xogħol li għaddej f'din l-aħħar fażi ta' dan il-proġett fejn tkellimna mal-perit responsabbli minn dan il-proġett Anton Zammit. Huwa spjega x-xogħol li qed isir sabiex dan il-proġett ikun komplut u miftuħ kompletament għat-traffiku. Qegħdin hawnhekk illum għaliex din hija l-aħħar fażi ta' dan il-proġett. Illum ħanatu l-asfalt, l-aħħar lejer ta' asfalt madwar ir-roundabout. Il-perit qal li dan ix-xogħol sar is-sibt wara nofsinhar minħabba it-traffiku u anke minħabba li dan il-proġett jinsab bis-swit l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Għamilni għas-sibt wara nofsinhar f'dal-ħin għaliex jidrilna li huwa l-inqas ta' pressure fuq il-traffiku u allura ħanibdew minn issa mill-4 ta' nofsinhar ħanispiċċaw l-asfalt qisu għal 11 jew nofs il-lejn biss mbagħad ir-roundabout tiksaħ, l-asfalt jiksaħ u niftħuha għada filgħodu l-ħadd għad-9 ta' filgħodu. Il-perit Zammit spjega magħna li wara li t-toroq jinfetħu kompletament isir ix-xogħol ta' finishings. Dal-proġett tista' tgħid li jkun kompletament lest, ġifieri il-users ikun min isuq ħajużah fil-massimu tiegħu, fil-kapjenza tiegħu, li jkun wieħed qed jara huwa xogħol remedjali żgħir, jiġifieri jkun hemm difetti żgħar li qegħdin jiġu repaired u jkollna wkoll line marking u tabelli li qegħdin jiġu il-punti finali li qed isiru fl-aħħar biċċa tax-xogħol. Biex tista' ssir din l-aħħar fażi ta' dan il-proġett kien hemm koordinazzjoni ta' traffiku mill-uffiċjali tat Transport Malta hekk kif it-toroq li jduru mar-roundabout jinsabu magħluqin.